L-Isqof Awżiljarju elett Monsinjur Joe Gallia Kurmi żvela l-arma araldika u l-motto li se jkun qed juża bħala Isqof Awżiljarju. L-arma araldika tal-Isqof Gallia Kurmi tirrappreżenta l-kunjomijiet tal-ġenituri tiegħu, Gallia Kurmi u Mifsud Bonnici. Bħala motto tal-episkopat tiegħu, Monsinjur Gallia Kurmi għażel il-frażi Vitam alere caritate li tfisser nożżu l-ħajja bl-imħabba. F'istqarrija maħruġa mill-Kurja tal-Arċisqof intqal illi l-motto hu ispirat mir-rakkont tal-Evanġelju illi fih b'umiltà kbira Ġesu ħasel saqajn l-Apostli. Fi kliem l-Isqof elett il-ħajja sabiħa meta ngħixuha bl-imħabba għax l-imħabba li tajn lill-bniedem isib il-milja tiegħu. L-ordinazzjoni episkopali tal-Isqof Awżiljarju l-ġdid ta' Malta se ssir fl-4 ta' Awwissu 2018 fil-Katedral tal-Imdina. Il-quddiesa mistennija titmexxa mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna bis-sem tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona u l-Isqof ta' Għawdex Mario Grech. Sa dan it-tant tħabbar ukoll illi lejliet l-ordinazzjoni jiġifieri l-ġimgħa 3 ta' Awwissu se ssir velja ta' talb fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġusepp Ħaddiem f'Birkirkara, il-parroċċa fejn Monsinjur Gallia Kurmi trabba u għex. Waqt il-velja u mistenni li jagħmel stqarrija tal-fidi jieħu l-ġurament tal-fedeltà waqt li jitbierku l-insinji episkopali li se jintużaw waqt l-ordinazzjoni, fosthom il-baklu, il-mitra u ċ-ċurkett.